Pajjiżna qed jappella lill-Unjoni Ewropea biex minnu fih din twettaq missjoni umanitarja biex tajn l-immigranti fil-Libja. F'messaġġ li għamel il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Evaris Bartolo saħaq li Malta qed tipproponi pakkett Ewropew ta' mill-inqas 100 miljun euro biex jgħin f'din il-missjoni umanitarja. Din l-assistenza mill-Unjoni Ewropea trid tkun imminenti u sostanzjali, illum u mhux għada. U aħna qed nipproponu pakkett Ewropew ta' mill-inqas 100 miljun euro f'ikel, għajnuna, mediċina u apparat mediku. Dan mhuwiex żmien li nagħmlu l-affarijiet nofs kedda. Malta lesta li tilab ir-rwol f'dan kollu. U ser inkunu hemm biex naraw li din l-għajnuna umanitarja tasal fid-destinazzjoni tagħha. Il-Ministru żied jgħid li l-Gvern Malti lest jgħin lil-Libja fix-xiri ta' apparat mediku li bħalissa mhux sempliċi biex issib biex jingħata trattament ta' saħħa fil-Libja. Malta qed tipproponi din it-triq biex issalva l-ħajjiet illum biex niġġieldu traffikanti tal-bnedmin u biex jiġu evitati iżjed traġedji umani bejn sema u ilma saħaq fil-messaġġ tiegħu il-Ministru Bartolo. B'ton ċar Malta qalet lill-Ewropa li issa mhuwiex iż-żmien tal-paroli, issa neħtieġu azzjoni llum qabel għada. Malta lesta li tilab parti. Iżda qed nagħmluha ċara ħafna li din l-isfida ta' dimensjoni Ewropea titlob rispons ta' daqs Ewropew. Jekk Malta ser titħalla waħedha tiffaċċja din il-kriżi sproporzjonata, nies, tfal, nisa tqal u vittmi ta' stupru ser imutu. Pajjiż popolazzjoni daqs ta' belt Ewropea żgħira ma jistax jintalab li jsolvi kollox f'nofs pandemija u wara snin ta' żbalji u inazzjoni min-naħa ta' pajjiżi Ewropej ġewwa Libja u fuq l-immigrazzjoni. Il-Ministru Evaris Bartolo fisser kif filwaqt li fl-isptarijiet madwar l-Ewropa qed niġġieldu kontra l-kriżi tal-coronavirus, min-naħa l-oħra qed tiżviluppa kriżi maġġuri oħra wara l-istess bieb tal-Ewropa. Il-konflitt fil-Libja ilu għaddej għal numru ta' xhur u l-pandemija tal-coronavirus komplet tiddeterjora is-sitwazzjoni, spjega l-Ministru li saħaq kif fl-aħħar snin Malta salvat eluf ta' nies u għamlet ferm aktar mill-obbligi legali fil-kuntest ta' salvataġġ. Sa dan it-tant l-Aġenzija għall-Frontiera Ewropea u għall-Assa ta' Xtut, il-Frontex konfermat li d-dingi abbandonat li der bejn Malta u l-Libja mhux riżultat ta' xi traġedja fil-baħar. Il-Frontex xejnet allegazzjonijiet li saru u sostniet li d-dingi li ntlemaħ fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ fl-ibħra Libjani aktarx tħalla għarrieħu abbandonat wara li l-immigranti li kienu fuqu ġew salvati. L-Aġenzija Frontex spjegat li d-dingi ma kellux magna mqabbda miegħu u l-awtoritajiet Taljani sabu rabta bejn dan id-dingi u operazzjoni ta' salvataġġ li saret fil-passat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.